Il-Gargur se jibda jgawdi minn klinika ġdida wara naqqas ta' dan is-servizz għan snin sħaħ, klinika li ma setex tkun possibbli mingħajr id-determinazzjoni tal-Kunsill Lokali. Dan il-proġett sar fuq insistenza tal-Kunsill Lokali mmexxi mis-Sindku Nazzjonalista Helen Gawġi sabiex il-binja li qabel kienet ħanut tal-laħam inbidlet fi klinika. Wara li għalaq dal-ħanut ġiet devoluta lill-Kunsill il-binja li huwa hawnhekk. Fuq wara ħafna insistenza min-naħa tiegħi u tal-Kunsill ilħaqna ftehim mal-Primary Healthcare u ġiet devoluta lilhom reġgħet biex din saret klinika. Proġett li ntlaqa ferm tajjeb ma' residenti jekk kif mistennija tibda topera mit-tnejn sal-ġimgħa u se toffri servizzi ta' tabib tal-familja, infermieri, patoloġista tal-lingwa u podjatrista. Hawnhekk kif qed ngħidlek, kulħadd kien ikollu l-eqreb li kellu l-mosta. Ħafna nies forsi jkunu anzjani u hekk ma jkollux min iwassalhom għalkemm aħna bħala kunsill konna qed nipprovdu trasport b'xejn kull nhar ta' tnejn u nhar ta' ġimgħa biex iwassalhom, però hawnhekk dejjem ħafna ħjar. Fuq talba ta' diversi residenti il-klinika ġiet dedikata tabib Viktor Tewma li kien ferm maħbub f'din il-lokalità wara snin ta' servizz li ta'. Il-klinika ġdida kienet parzjalment iffinanzjata mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali.